Il-ħamrija Maltija, l-enep lokali u l-ħidma ta' familja waħda qed jingħaqdu biex jinħoloq inbit illi mhux biss jirrappreżenta lil Malta, iżda li għandu ambizzjoni jasal lil minna. Jiena Markus, l-ewwel ħaġa minn Markus de Venus, aħna tista' tgħid l-iżgħar winery kummerċjali f'Malta. Nipproduċu bejtu ieħor 6 għal 8,000 fliexkun fis-sena. Iżda nipproduċu 10 stili differenti ta' mbejjed. Il-produzzjoni tagħhom tibqa' marbuta mal-enep Malti u mal-bdiewa lokali. Nagħmlu ħafna mbejjed mill-varjetajiet indiġeni wkoll, mill-ġellewża u l-Girgentina. Għandna id-dwieli tagħna kif ukoll nikkolaboraw ma' ħafna bdiewa madwar Malta, għandna jisu 25 sit, kif ukoll inħaltuhom ma' varjetajiet internazzjonali sabiex nikkrejaw il-blends tagħna. U f'dawn il-ġimgħat, ix-xogħol qalb id-dwieli ikun fl-aqwa tiegħu. Bħalissa tista' tgħid qiegħed fil-peak tal-produzzjoni tal-imbit għaliex il-vendemja. Normalment il-vendemja f'Malta tibda jisu fit-tieni ġimgħa ta' wissu, iżda dis-sena minħabba sħanat li għamlet bdejna daqsxejn iktar kmieni. Daw l-ewwel fażi fejn jibda l-imbit billi naqtaw l-enep. Ovvjament importanti nagħmlu ħafna testijiet biex naraw l-livell ta' zokkor u l-aċidità qiegħed fejn nixtiequ aħna. Mbagħad naqtaw l-enep, naħdmu kollox hawnhekk, nġibu kollox refrigerated ħalli nżommu temperatura baxxa kemm jista' jkun. Niffermentaw fil--1 fejn għandna tankijiet temperature controlled biex we make sure li kollox qiegħed għaddej bil-mod, fermentazzjoni bil-mod ħalli noħorġu tomijiet kemm nistgħu. U mbagħad għandna stili li jiġu bottiljati dirett minn ġol stainless steel, kif ukoll oħrajn li jinżlu sabiex jitqedmu ġol btieħi tal-injam. Għalihom għalhekk, l-imbit Malti mhux sempliċement prodott, iżda parti mill-identità tal-pajjiż. L-imbit Malti għandna nkunu gburin ħafna li għandna t-terwar, bażikament il-ħamrija Maltija, ta' ċerta tommiet tista' tgħid ta' xari aħna ngħidu dik il-garig, dik jisek tkun miexi fid-Dingley Cliffs dak it-tip u x-xom dik ir-riħa. Dik l-ewwel riħa li x-xom f'inbit Malti li tarfu. U mbagħad ovvjament jekk tuża l-preċiżjoni u l-attenzjoni għad-dettall kif nagħmlu aħna, tkun kapaċi biex dak il-livell televaħ fuq livell li jikkompeti u anki jeleb dak li huwa f'suq ta' barra minn Malta. U fil-waqt li l-eruq jibqgħu f'Malta, il-ġenerazzjoni li jmiss qed tħares lejn dak li jista' jsir lil minn xtutna. Issa qed naħdmu fuq proġetti barra minn Malta wkoll. Nixtiequ nżommu dak li għandna Malta u nożżuh iżda fl-istess ħin nesperimentaw u naraw opportunitajiet barra minn Malta. Qegħdin nagħmlu produzzjoni l-Amerika bħalissa wkoll, Santa Rita Hills, California. U wkoll nixtiequ li jiena ħankun qed nistudja barra minn Malta, ġiem oħra nitlaq mill-pajjiż, ħankun qed nagħmel degree ta' 3 snin ġewwa Bordeaux. U parti minna għandi daqsxejn avventura biex forsi jirnexxielna nagħmlu xi ħaġa hemmhekk ukoll, ikun il-proġett tiegħi.